Id-disciplina, il-preċiżjoni u l-professjonalità huma tliet aġġettivi li jiddeskrivu tajjeb ħafna il-ħidma tal-Forzi Armati ta' Malta. Dalgħodu għan jużar li t-taqsima marittima fih dan il-Forzi Armati ta' Malta. Taqsima li minbarra li taħdem sabiex tipproteġi l-kosta ta' pajjiżna tagħti l-għajnuna tagħha wkoll lil dawk li jsibu ruħhom f'diffikultà fuq il-baħar. Tkellimna mal-uffiċjal kmandant tal-bażi marittima fih dan il-Forzi Armati ta' Malta Wallis Camilleri li spjeganna x-xogħol li twettaq is-sezzjoni li huwa jmexxi. Ix-xogħol tagħna huwa ta' natura vasta u ampja ħafna li ivarja bi prioritajiet differenti bħalma huma l-tfittxija u s-salvataġġ fuq il-baħar kif ukoll azzjonijiet ta' law enforcement fejn wieħed jassigura li l-liġijiet ta' Malta huma mħarsa fuq il-baħar bħalma jiġu mħarsa fuq l-art. Il-komunikazzjoni bejn is-sezzjonijiet tal-art tal-baħar u tal-ajru tal-Forzi Armati hija xi ħaġa kruċjali sabiex l-operazzjonijiet ta' salvataġġ ikunu ta' suċċess. Kien għalhekk li wara li bbenefikat minn fondi Ewropej, l-Armata 3 snin ilu investiet madwar 3 miljun euro sabiex inxtrat sistema ġdida ta' komunikazzjoni. Tkellimna mal-logotinent Andrew Malija, il-moħħ wara din is-sistema ta' komunikazzjoni li llum qed tuża l-Forzi Armati. Kienet li ġeddidna s-sistema ta' komunikazzjoni tagħna. Is-sistema l-antika kienet kapaċi biss ta' komunikazzjoni bil-vuċi u ma kienx sikur. Issa sistema ġdida li għandna nistgħu nitkellmu b'mod sikur li ma jistax joqgħod jissemma xi ħadd u wkoll għandna l-vantaġġ nistgħu nikkomunikaw mhux biss permezz ta' vuċi imma wkoll permezz ta' messaġġi bħal SMS u email imma fuq sistema daqsxejn differenti, kif ukoll nistgħu nibagħtu affarijiet bħal ritratti u files oħrajn li jkunu tinteressa għall koordinazzjoni tal-operat. Ukoll ġibna sistema kompatibbli għall-elementi kollha ta' baħar, ajru u art u bekk għandna koordinazzjoni aħjar bejn il-forzi tagħna. Waqt is-simulazzjoni tal-operazzjoni ta' salvataġġ li ġiet organizzata minn fuq l-akbar patrol boat tal-Forzi Armati, il-P61, ġew ikkoordinati numru ta' mezzi ta' tfittxija oħra tal-istess armata, fosthom l-ajruplan King Air u kif ukoll il-helikopter Alouette.